Grazzi. X'ġara? Minix nħossni tajjeb għalhekk jekk jogħġbok ippjana l-ġurnata tiegħek u għamel l-għażliet tiegħek. Oka? Pa, hemm l-għażliet tagħna stess. Eva, ejja nagħmlu l-kolazzjon. Ejja. L-għażla tiegħi għall-kolazzjon illum hija frott delizzjuż u b'saħħtu. Il-frott huwa tajjeb għalek għax huwa mimli vitamini, minerali u fibra. Attenzjoni tfal, ħafna ħelu maħżina għas-snin u s-saħħa tiegħek. Ejja nażlu x'jista' jidħol fis-salata tal-frott tiegħi. Issa żid kuċċarina waħda ta' jogurt naturali. Il-frott u l-jogurt jistgħu jipprovdu enerġija sostenuta mingħajr żieda tas-sokkor. Din mhix għażla b'saħħitha. Attenzjoni tfal, ħafna ħelu maħżina għas-snin u s-saħħa tiegħek. Eva, imma dik hija tant mhux b'saħħitha għaliex għażilt dan. Steffi, imma dik hija l-għażla tiegħi. Biex tibqa' b'saħħtu u enerġetiku, għandek tiekol kolazzjon b'saħħtu kuljum bħal ħafur, bajt, frott jew jogurt. Eva, ejja nittestjaw is-saħħa u l-intelligenza tagħna billi nilagħbu din il-logħba. Okax, imma mhux għal żmien twil. Il-kulur tiegħi huwa isfar, il-kulur tiegħek huwa aħdar, ejja nimlew. L-aħħar tnejn, ġax, irbaħt, ġax. Prosit, Steffi. Irbaħt. Jien tant għajjien. Ejja Eva, qabbes miegħi. Ma nieħux sew f'dan. Ejja nippruvaw it-tapit il-ġdid tiegħi għas-snin. Ex Eva, ejja naqgħod miegħi, huwa tant divertenti. Grazzi, Steffi. Eva, iż-żfin u l-logħba attiv huma tajbin għalik. Ma jimpurtanix. Idea. Ejja nintefħu din il-balluna aħdar billi nużaw pompa. Eva, ara l-balluna aħdar kbir tiegħi, ejja inaqat miegħi. Nah, jien tajjeb hawn, Steffi. Tfal, huwa importanti ħafna li tieħdu pawżi mill-gadgets, tilab taqra u tieħu pjaċir biex tibqa' b'saħħtu. Dan jidher tassew divertenti. Jien tant għatxan, għandi bżonn nieħu xorb. Dik hija idea tajba. Dval, jekk trid tagħmel xorb b'saħħtu billi tuża lumi, nanieħ u lim, segwi lili. Lumi, ejja nafsuha sew. Il-pass li jmiss huwa weraq ta' nanieħ frisk. Se jkun toma u b'saħħtu. Imbagħad se nżidu biċċiet ta' lime. Ftit aktar lumi. Issa rridu nħaltu kollox. Attenzjoni tfal, ħafna xorb zokkorat u maħżina għas-snin u s-saħħa tiegħek. Ħares biss lejn dan. Ma naħsibx li dik hija għażla b'saħħitha, Eva. L-ilma frisk huwa aħjar għalik. Eva, taf li s-soda mhix b'saħħitha għalik, għaliex għażilt dan? Dik hija l-għażla tiegħi. Tħobb it-tapit il-ġdid tiegħi għall-eżerċizzju, Eva, ukoll huwa tajjeb naħseb. Huwa żmien il-ġinnastika. Tixtieq tingħaqad miegħi, Eva? Le grazzi, jien tajjeb hawn. Tfal, il-ġinnastika u l-eżerċizzju huma tassew tajbin għalik u għall-ġisem tiegħek iċċaqlaq kuljum biex tibqa' b'saħħtu u mimli enerġija, ejja ndawru xi mużika divertenti. Dan anke jidher eżawrjenti.
dak faċli. Le Steffi, jiena wis. Hey yo, can you see the lights? Turn the music all the way up, way up. Hey yo, welcome to the stars. Let them know. Dak kien intens ħafna, semmur nieħu xi ħaġa żgħira x'niekol. Għandi bżonn xi ħaġa żgħira x'niekol ukoll. Wasal iż-żmien għal xi ħaġa żgħira x'niekol. Ikliet żgħar b'saħħithom jgħinu lit-tfal jikbru b'saħħithom, jibqgħu enerġizzati u jħossuhom tajjeb kuljum. L-ikel ħażin mhuwiex b'saħħtu, kull ikel b'saħħtu biex tibqa' b'saħħtek. Ippruvaw il-kiwi. Il-kiwi huma mimlija vitamini u minerali li jgħinu biex tnaddaf żaqek. Eva, dak mhux b'saħħtu. Din hija l-għażla tiegħi, Steffi. Jiena wist. Jien mimlija enerġija. Ejja, nilabu. Inħossni ħafna aħjar issa, ejja nikkontrollaw l-tfajliet. Tfajliet kif kien il-jum tagħkom? Jien kuntenta ħafna li tħossok aħjar. Nittama li għamiltu għażliet tajbin. Żgur. Ma nafx dwarek. Tajjeb, dak il-każ, ejja nikkontrollaw. Lest. U issa trid tiġbor il-blalen kollha skont il-blur. 3, 2, 1, ibda. Irbaħt. Xogħol tajjeb, Steffi, wasal iż-żmien għall-isfida li jmiss. Inħobb il-logħba tal-qawsalla. Eva. Korat. Irnexxieli. Tajjeb ħafna, Steffi, ejja nimxu għall-isfida li jmiss. 3, 2, 1, ibda. Ġax, irbaħt. Lest inti? Jiena ħafna. Xogħol tajjeb, Steffi, wasal iż-żmien għall-aħħar sfida. Wow, irbaħt. Jiena ħafna. Dan huwa diffiċli ħafna. Irbaħt it-trofew huwa tiegħi. Naf għaliex intajjina ħafna, Eva. Għaliex? Għax il-ġurnata kollha għamilt għażliet ħżiena. Tfal ftakru l-ikel b'saħħtu l-ilma u l-eżerċizzju jagħmlukom kuntenti, energizzati u b'saħħithom. Hej, Alisa. Il-piramida ta' Vanja Manja kif spiċċat. Aj malle. Steffi erdita. Waqaf, Steffi għali irranġaw tilabu loba sabiħa fl-imkien. Jiddispjaċini għalix imma jekk trid nista' nagħlmek logħba li rid tilab. M'hemmx problema, Iva irrid. Xogħol tajjeb bniet. Hawn trid tmur xellug lemin eżatt bħal dan. Mur lemin imbagħad taqbes. Steffi, naħseb li għandek bżonn tieħu doċċa. Okaħ, irrid nurik din waħda. Grazzi, se nagħmilha jien issa. Verament għandi bżonn nieħu doċċa se nkun lura minnu fih. Okar, mexxi.
idea. Għandi bżonn kontenitur. Mhux dan. Dan hu eżattament dak li għandi bżonn. X'kien dak? Spiritu? Għaliex mhux se temmen dan. Bowling. Min fejn ġibta din? Ġibta mid-doċċa. Nista' nieħu ftit? Le mura d-doċċa u jekk trid tista' ġib tiegħek. Jien ukoll għandi bżonn kontenitur. Ejjew nagħmlu esperiment interessanti bil-ħelu. Ejjew nieħdu dawk il-ħelu. Ejja, mur. Ajma, ilma? Ejjew nibdew l-esperimenti tagħna. L-ewwel irridu nqiedu l-ħelu tagħna f'forma ta' ċirku. Issa ejja nżidu ftit ilma. Għaliex ġara? L-ebda ħelu fid-doċċa biss ilma. F'dak il-każ nista' naqsmek miegħek għaliex. Imma l-ewwel irrid nibdel. Għal dan għandi idea friska ejjew għaliex. Xellug jew lemin? Xellug jew lemin? Xellug jew lemin issa? Lemin jew xellug? Ipprepara għalis 3, 2, 1 mur. Tidher tal-għaġeb għaliex. Grazzi, imma dan huwa wis. Oka, tista' tieħu ftit għaliex. Taf xiex għandi idea aħjar, Steffi. Xi trid tgħid? Ejjew immorru għall-mejda l-kbira. Ejjew nibdew bil-isfar. Tant sabiħa x'piramida sabiħa għamilna. Iva, żgur. L-arti tal-ħelu hija ħafna iktar interessanti u aktar b'saħħitha milli tiekol il-ħelu. Aħna bil-ġuħ. Nixtieq niekol din il-kejk kbira. Nixtieq niekol din id-donut kbira. Nixtieq dan l-ors tal-ġelatina kbir. Nixtieq lollipop kbir. U jien x'nista' ntiklu biex tiklu? Mem. Il-kejkijiet huma jkellmux b'saħħtu. Nipprova dan. Lanġasa ew. Huwa daqshekk delizzjuż. Oh, yes! Hemm wisq kaloriji f'din id-donut. Dak aħjar. Ma joġobniex l-ananas. Inħobb ħafna l-gum. Dasa dan l-ikel jeqret sninek ma tistax tiekol dan. Dak ħafna aħjar. Le, mhux hekk.
Le għaliex mhuwiex daqshekk tajjeb. Ħafna aħjar ikol dan minn flok. Le, ma joġobnix l-eneb. Fejn huma kulħadd u l-ħelu kollu? Għandi bżonn insi post sabiħ. Hey! Intom rajtu li l-għalex? Naħseb li sibtu. No way! Sibt. Huwa daqshekk delizzjuż. Inħobb dan l-eneb. Oh, yes! Rajtu li l-dasa? Ħallini nisken wara tiegħek. Żgur. Grazzi. No way! Oh, le, wiċċi. Naf x'għandi nagħmel. Oh, dullija. Wow, dan verament tajjeb. Oh, yes! Wow, daqshekk toma tajba. Le rridu niskennu issa. Toġbok jekk ninaqat ma'kom għandi donut. Ġur. Żgur li tista'. Okay. Oqgħod attent. Skużani. Huh? Steffi, qedlek biex ma tikol xikel ħażin ħares lejn wiċċek. Alma le. Stenna. Huwa delizzjuż. Inħossni aħjar issa. Issa qed joġobni. Oh, yes! Fejn nista' naħbi? Oh, jien kbir wisq għal dan il-post. Għasib ħażin. Oh, yeah, okay. Ara kemm hu kbir dan il-kejk. Le dan il-kejk huwa tiegħi. Oh le, Ivan ġej fejn għandi naħbi?
Biċċek qedlek biex ma tiekolx ħelu. Oh le, il-ġilda tiegħi. Ups! Se nsewwu dan issa. Sibt! Hawn ipprova dan. Oh, en il-ġilda tiegħi u huwa tassew tajjeb ukoll. Aha! Issa veru tajjeb. Li tiekol frott huwa ħafna aħjar milli tiekol ħelu. Il-frott huwa fresku b'saħħtu. U l-frott huwa tassew delizzjuż. Huwa tant tajjeb. Li tiekol ħelu mhuwiex b'saħħtu, hu ħsieb saħħtek.